Sal-aħħar ta' din il-ġimgħa se jkunu tħallsu 594 familja minn fost 732 applikant. Fl-ewwel ġimgħat minn meta tħabbret mill-ġdid l-iskema tal-Parent Benefit tal-Gvern għal ġenituri ta' tfal ta' anqas minn 16-il sena jew b'diżabilità severa li kellhom jifqu mix-xogħol biex jieħdu ħsieb lil uliedhom f'pandemija. B'kollox sissa 81% tal-applikazzjonijiet ġew approvati u tħallsu. Bil-pagament ta' tmiem din il-ġimgħa l-ispiża se tkun telet għal 232,524 euro. Meta mbagħad tot il-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali li se titħallsilhom ukoll, in-nefqa taqbes il-258,000 euro. In-numru ta' applikanti issa jlaħħaq l-1261 u nħadmu 52% tal-applikazzjonijiet li daħlu. Fi stqarrija l-Ministru għall-Familja u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon spjega kif din l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern f'pandemija turi l-impenn ta' Gvern għan-nies. Huwa spjega li l-Gvern se jibqa' l-vuċi u r-referenza ta' kull min jeħtieġ għajnuna kemm fl-immedjat u anki fit-tul.